Is-sbatax il ħadd ta' matul is-sena. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 18, versi 20 sa 32. F'dak iż-żmien il-mulej qal: l-għajta ta' Sodoma u Gomorra hi tassew qawwija, u t-toqol ta' dnubhom hu kbir. U issa sa ninżel u nara jekk kamlux għal kollox skont l-għajta tagħhom li waslet għandi. Jekk le inkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħew lalejn Sodoma, imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abraham. Abraham resaq lejn il-mulej u staqsih: u int sa teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu lil dawn sa teqridhom u ma taħfirx lil pajjiż minħabba l-50 ġust li hemm f'nofsha? Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin u l-ġust u l-ħażin tmissom l-istess xorti? Ma jkun qatt minnek l-imħallef tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja? U l-mulej wieġeb: jekk jiena nsib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfira lill-post kollu minħabba fihom. Wieġeb Abraham u qal: arani, jien issugrajt nitkellem mal-mulej għalkemm jien trab u rmiet. U jekk hemm nieqsa 5 għal 50 ġust minħabba 45 sa teqret il-belt kollha? U wieġbu l-mulej: ma neqridix jekk insib fiha 45. Imma Abraham kompla jitkellem miegħu u jgħidlu: u jekk issib hemm 40? U wieġbu: ma nagħmilx dan minħabba l-erbejn. Qal Abraham: la tagħdabx, sidi, jekk nerġa' nitkellem, u jekk jinstabu 30? U hu wieġeb: ma nagħmilx dan jekk insib hemm 30. U raġa' qallu: ara kif nis-sogra nkellem lil sidi, u jekk jinstabu hemm 20? U l-mulej wieġeb: ma neqridix minħabba l-20. U wieġeb: la tagħdabx, sidi, jekk nerġa' nitkellem darba oħra biss, u jekk jinstabu hemm 10? U hu qallu: ma neqridix minħabba l-10. Salm responsorjali, Salm 137. Meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Irrodlok ħajr mulej qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddim l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Irrodlok ħajr għat tjieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar, u għalkemm floli jaraf mill-bogħod. Jekk insib ruħi flali, int tħares li ħajti, terfa' idek kontra l-edewwa tiegħi. Il-leminija tiegħek issalvani mill-illa tagħhom, il-mulej iżhom kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx hemm l-idejk. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin, kapitlu 2, versi 12 sa 14.
ħuti. Intom intfintu ma' Kristu bil-Magħmudija u rxuxtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Ħafrilna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obligi li kien hemm kontrina. Neħħieh min-nofs u samru mas-salib. Akklamazzjoni qabel l-Evanġelju. Rumani kapitlu 8 vers 15. Intom irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba missier. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa kapitlu 11 versi 1 sa 13. Darba Ġesu kien qiegħed ximkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: Meta titolbu, għidu. Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum. U ħfrilna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll: Wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu: Ħabib, islifni tliet ħobżiet għax ġi għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u ma għandix x'nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: Iddejjaqnix, issa l-bieb magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfieq tiegħu. U jiena ngħidilkom: Itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, u min iħabbad jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta, min flok ħuta jagħha tiħserb. Inkella jekk jitolbu bajda, jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies gżiena bħalkom tafu tagħtu lill-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mis-smewwiet jagħti Spirtu Qaddis lil dawk li jitolbuhulu.